Il-fatt li l-Maltin huma magħrufa li ma jiddejqux jieħdu l-antibiotiċi mhux segret. Iċ-Chairman tal-Kumitat Nazzjonali tal-Antibiotiċi il-Professur Michael Borg qal lil TVM News li l-antibiotiċi huma mediċini li joqtlu mikrobi speċifiċi dawk li jsejħu bakterja, huma mikrobi li fihom differenza minn dak li normalment insofru minnhom bħal irħijat, griżmejn, sola nixfa, kollha kkawżati mill-viruses. Allora għalfejn nużawhom? Nużawhom primarjament għall-infezzjonijiet seri, speċjalment ġo l-isptar, Mater Dei, fejn infezzjoni ħafna drabi tkun minħabba il-bakterja x'dawn huma pazjenti li huma predisposti għaliex għamlu xi operazzjoni. Fil-maġġor parti tal-każijiet fil-komunità l-antibiotiċi m'hemm bżonnu. F'taħdita minn sensiela li l-Bank APS jagħmel minn żmien għal ieħor, il-Professur Borg qal li l-konsum tal-antibiotiċi f'Malta huwa għoli. Jekk tara l-istatistika Ewropea, kieku kien ikonna Eurovision tal-antibiotiċi kieku nirbħuha kull sena. Kull sena. Għaliex id-dispwa tagħna aħna l-ogħla pajjiż li jikkonsma antibiotiċi. Fil-fatt, survey wara survey, inkluż surveys li għamilt jien, jgħidulek li n-nofs jekk mhux iktar mill-Maltin jieħdu kors, żewġ korsijiet, 3-4 f'sena. Jekk tikkompara pereżempju mal-Iżvezja, dak in-numru huwa 15%. Aħna nikkonsmaw 3 darbiet iktar antibiotiċi minn pajjiżi kesħin silġ li ovvjament hemmhekk għandhom iktar riskju li jkollhom daw it-tip ta' infezzjonijiet li normalment naraw fix-xitwa. Iżda l-antibiotiċi ma jinxtrawx jekk mhux bir-riċetta. Dek rieħ għandhom jinżillek għall-pulmun ta' għax tejjeb mela ħantik l-antibiotiċi. Dawn huma raġunijiet li x-xjenza ma tibbekjomx, ġifieri hemmx evidenza lihom u di xi ħaġa li qegħdin regolarjament kull sena infakru t-tobba biex jimxu skont il-guidelines li aħna nipproduċu biex huma jnejnuhom biex jagħmlu prescription kif suppost. Huwa wissa li kull mediċina u f'dan il-każ anke l-antibiotiċi għandhom potenzjal ta' effetti ħżiena fuq il-ġisem. L-użu kontinwu tal-antibiotiċi kienet it-tema ewlenija li l-Professur Borg ittratta fis-sensiela ta' taħdidiet organizzati mill-Bank APS. Dawn l-inizjattivi huma maħsuba biex inislu kuxjenza dwar suġġetti li jolqtu l-pubbliku fil-laħam il-ħaj.